L-Aġenzija Internazzjonali tal-Klassifikazzjoni tal-Kreditu Fitch qalet li d-deċiżjoni li ħadet il-ġimgħa li għaddiet it-Task Force Sanzjoni Finanzjarja l-FATF mhux se jkollha impatt fuq ir-rating ta' Malta. Pajjiżna għandu rating A+ stabbli. Lanqas fuq il-previżjonijiet għall-banek ma kien hemm bidla. Fitch qalet li issa ħafna se jiddependi mir-rispons tal-awtoritajiet Maltin. L-effettività fir-rispons tal-awtoritajiet Maltin se jkun importanti, qalet Fitch fi stqarrija pubblikata fl-istess ħin li l-Prim Ministru Robert Abela kien qed jiddiskuti dan ir-rispons mal-imsieħba soċjali fil-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali l-MCSD. Fitch innotat id-dikjarazzjonijiet tal-Gvern Malti li jrid jintensifika r-riformi u dan kemm jista' jkun malajr u rrimarkat ukoll kif Mejju l-Manival kien diġà immarka l-progress sostanzjali li għamel pajjiżna mill-lat tekniku. B'referenza għall-effetti ekonomiċi fuq xi pajjiżi oħra ta' deċiżjoni simili tal-FATF, l-esperti ta' Fitch magħrufa li ma jħarsu lejn wiċħadd qalu li l-effetti ekonomiċi kienu minimi. Fil-waqt li fil-każ ta' pajjiżna jagħmlu referenza s-settur bankarju kien innotat kif l-awtoritajiet u l-banek Maltin kellhom il-ħin jaħdmu fuq pjanijiet ta' kontinġenza. L-istqarrija tal-esperti ta' Fitch tingħaqad ma' dik tad-DBRS, aġenzija oħra ta' klassifikazzjoni tal-kreditu li qalet li fiduċjuża li pajjiżna ser jibqa' għaddej bir-riformi.